Fit-tmiem il-ġimgħa li kien mill-aktar bieżel minħabba l-festa ta' Santa Marija qasmu 7,549 passiġġier bis-servizz tal-Fast Ferry taż-żewġ kumpaniji. Dan skont ċifri uffiċjali li kiseb One News f'dan l-ewwel sajf mindu beda jaħdem dan is-servizz mill-Port tal-Is fil-Belt għal Port tal-Imġar f'Għawdex. Dan it-tmiem il-ġimgħa li għadda kien wieħed mill-aktar jiem bieżla fil-Gżira ta' Tliet Għoljiet, hekk kif anke dawk li qasmu l-fliegu bil-vapur ta' Għawdex żdiedu mis-sena l-oħra. Fil-jiem ta' Santa Marija qasmu l-fliegu bil-vapur ta' Għawdex aktar minn 370,000 passiġġier, żieda ta' kważi 1.7% meta mqabbel mas-sena li għaddiet. Meta taqqad dawk li qasmu bil-vapur ta' Għawdex u dawk bil-Fast Ferry tul il-festi ta' Santa Marija kien hemm total ta' 80,812 passiġġier. Is-servizz tal-Fast Ferry beda fil-bidu ta' Ġunju li għadda biex jagħti konnettività aħjar bejn il-Belt u l-Gżira Awċija hekk kif tista' tivvjaġġa f'inqas minn 3 kwarti.